Il-kulleġġ San Albert il-Kbir tad-Dumnikani qed ifittex kap ġdid tal-iskola primarja, medja u sekondarja f'ġurnata li kellha bosta żviluppi brabta mal-każ ta' tkeċċija ta' Mario Mallija minn kap tal-iskola. Fid-deskrizzjoni fl-avviż ta' din is-sejħa, il-kulleġġ jiddiskrivi ruħu bħala wieħed Kattoliku li jilqa' lil kulħadd u li jaħdem biex ibiddel id-dinja l-aħjar. Din it-tkeċċija riżultat fi kwistjoni bejn il-Kulleġġ San Albert u l-Union Maltija l-Allema l-MUT. Il-Union irreġistrat il-wima industrijali mal-Ordni tad-Dumnikani u mal-Kurja. Iżda l-bord tal-kulleġġ qed jiġħad kategorikament l-allegazzjonijiet li Mallija tkeċċa minn kap tal-kulleġġ minħabba l-politika dwar l-inklużjoni. Aktar tard mal-ġurnata, l-MUT reaġixxiet għal din is-sejħa, hija qalet li r-rettur u l-bord baqgħu għaddejjin mingħajr l-ebda konsiderazzjoni. Ir-rettur tal-Kulleġġ San Albert fi stqarrija qal li kiteb privatament lill-President tal-MUT Mario Bonnici wara li għalliema kitbet kumment fir-rigward tiegħu li ddiskrivih bħala disgustanti. Dan il-kumment qal ir-rettur ma jagħmilx ġieħ lill-professjoni ta' edukatur. Minflok, l-MUT iddeċidiet li taqsam din il-komunikazzjoni għal pubbliku, l-MUT tidher li qed tiddefendi dan id-diskors dispreġġattiv mill-edukaturi. Saħa il-Pirjol Aron Zara Żied jgħid li minkejja li f'dawn l-aħħar ijiem kien suġġett tal-bosta hate speech dejjem laqa' kull kritika kostruttiva li ssir b'rispett kemm minn membri tal-istaff kif ukoll minn oqsma oħrajn. Fl-istqarrija tiegħu, ir-rettur qal li baqa' dejjem miftuħa dialogu mal-għalliema tal-kulleġġ biex jispjegalhom it-triq il quddiem fl-interess tal-istudenti. Ir-rettur qal ukoll li kapaċi hu passi bil-pulizija fil-konfront ta' membri tal-istaff li jiktbu fuq il-paġni ta' Facebook. Skont l-MUT, dan l-aġir sar sinonimu ma' tmexxija tal-kulleġġ mir-rettur u mill-bord li fi ftit jiem bagħat itri legali lill membri tal-istaff li pparteċipaw fi protesta paċifika.